Tilef il-battalja mal-mewt iż-żagħżugħ ta' 23 sena mill-Mali illi nhar il-ħamis li għadda waqa' 4 sulari f'sit ta' kostruzzjoni fil-Qawra u kien qed jinżamm fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei konsegwenza tal-ġrieħi serji li ġarrab iżda sfortunatament miet it-tlieta wara nofsinhar. L-inċident kien seħħ fis-sit fejn bħalissa qed tinbena l-iskola tal-Qawra fit-triq għan-Netto Karwana. Il-barrani kien waqa' għoli ta' 4 sulari wara li sfortunatament inqasmet it-tavluna li dak il-ħin kien fuqha. Dan bil-konsegwenza li ġarrab ġrieħi kritiċi f'rasu u ksur f'idejh. Fatt li qajjem dubju fuq kemm il-ħaddiem kien marbut fil-ħin tal-inċident. Fil-post kien immedjat l-intervent mill-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll it-tim mediku tal-ambulanzi. Il-vittma kien ittieħed l-isptar Mater Dei għall-kura, bil-pulizija tikkonferma li tilef ħajtu propju tul il-ġurnata ta' tlieta. Dan il-każ u wieħed minn serje ta' inċidenti simili li kellna f'dawn l-aħħar xhur fejn ħaddiema weġġaw jew saħansitra tilfu ħajjithom f'siti fejn għaddej xogħol ta' bini jew twaqqih.